Xemm isbaħ milli wieħed ikun lest isofri biex jgħin lil ħaddieħor. Din l-istorja ta' Paul Grima jew Mr. Cool, laqam li kiseb wara li darba mara fil-bżonn u waqaf jgħinha tbiddel panċer, qabad il-karozza u għollija u minflok uża ġekk. Impressjonata din il-mara qatlu kemm hu cool u minn hemm beda juża dan il-laqam waqt l-attivitajiet tiegħu. Wara snin ta' taħriġ u spettaklu permezz tas-saħħa tiegħu, Paul sofra daqqa kbira wara t-telfa ta' martu minħabba l-marda kiefra tal-kanċer, imma hu qam minn din it-traċedja u ddedika ħajtu jorganizza attivitajiet differenti biex jgħin persuni f'diffikultà. Jien għandi 64, kelli 45 meta bdejt l-ewwel darba u bqajt sejjer. Imma mbagħad kelli nieqaf ta' 56 għax kelli mar bil-kanser, qed nieħu ħsiebha, issa billi mietet lil mar ilha sena u xahrejn li mietet hija volontarju ngħin lil kulħadd. Fost dawn l-attivitajiet, dik li organizza qudiem l-Inspire biex jgħin lil Marilyn De Bono, tfajla li għandha bżonn siġġu ta' roti. Qudiem l-Inspire Mr. Cool għala musmar minn ġojnjama bisnienu, nefa' ħraft, refa' briks bisnienu u bwidneħ u ġibet ukoll żewġ vetturi b'xaru, snienu u bwidneħ. Spettaklu li miegħu iġib riskju u wieħed irid joqgħod attent qabel jipprova. Riskji jiġu minnek, jiena nittrenja, jiena qabel kont narfa 130 kg, issa bdejt xi 6 xhur qed narfa 70 kg. L-importanti biex ma jkollokx riskju, jekk inti tarfa 100 kg, fix-xew għamel 60. Jekk inti niġbed 5 karozzi, fix-xew niġbed 3 jew 2 fimni. Imma trid ma tixtri riskja lilek innifsek, dejjem tarfa inqas milli tkun tifla biex ma twaġġax fimni. Fit-tmiem l-attività tkellimna ma' Marilyn li tispjegalna xi jfisser għalija ġest bħal dan fid-dawl tad-diffikultajiet li jkollha taffaċċja. Qed jagħmel xi ħaġa li m'għamilx kulħadd, għandha ħafna diffikultajiet, imma tiġġieled mal-ħajja. Għalik għal ħaddieħor il-ħajja hija tala u niżla, ma jien it-tala u ħofur għax insib ħafna diffikultajiet. Imma dejjem tiegħi tirbaħ. Wara attività oħra suċċess u s-sodisfazzjon kollu li jġib miegħu dan l-att ta' karità, l-appell ta' Mr. Cool jibqa' wieħed li min għandu bżonn l-għajnuna tiegħu u lest li jgħinu. Il-ħajja tiegħi issa metet lil mara bil-kanser hija volontarju ngħin lil kulħadd biex jixtieq l-għajnuna tiegħi biex niġbulu xi flus, jiġu jfittxuni u jorganizzaw ix-xew u lest li niġi.